حساب ليه؟ ايدينا. أراد أشيك كم كبرت النا هيلي أتصبردي كيف انت صبيها كميلة منايا كيف قاتلة تلامتا كل الكيلة كشكيري اللي كنت فلمكي نجبرو وقت البروغرام موزيكا موزيكا الفياتش اي كومبلي جبتو للميموري هاجة لي لك تفتكرك زايرة وملوش في البروغرام تا ستيفاني dittorini ritratt u ritratt minnom meta morna Monaco. Jina inti l-mamma tijak it-sija. Insomma kem konna tħana. Meta ġifu iġ. Jogħod l-mafin min jidi. Imma da kifni ta' mora rani kifu. U dejjem, anki ma kultant għana ċertu nis, iġibu l-ek memorji zbiħ u għek. Allura, sa' tajdinna sabiħ, ġibri din l-esperienza inti rabbiħa u ġvera tal-mużika, mużika, l-vjaċi kompli. Kem kontu b'kollox seba? Konna seba. Seba b'kollox? Ġara f'sens il-mod ta' kif? Ġrat bdejt tistenna li sa' tirbaħ inti, jek jew? Ara. Ma stennejtix. La konta d-dejt. U kien jis vjaċ fej kien twil dax il-ġimgħa. U ma kienniex kompetizzjoni bejniet, matul daw dax il-ġimgħa kienet kull darba konna nitalmu xi ħaġa ġdida, kellna mentors differenti, eżempju kellna il-Glen, il-Pamela, kellna wkoll il-jazz, jiġifieri mhux fuq il-leħem biss tal-limna, tal-limna fuq l-stage present. Il-mentors iġversi xi ħaġa kelli. Għad kull ġimgħa hekk isemmik ngħidlek il-verità. Kull ġimgħa xi ħaġa differenti. Għax aħna nitkellmu għax għax għona għaddej, għattu mamma mija, kemmili ma nara, grazzi Filip, grazzi għafna. Għalix, meta tara niftakrek Sanremo jina. 2018. Mela, għetti, għetlek fil-fat kem għadda zmin għaddew. 2018. 2018. Mamma mija, tix nara uftit il-ritratti, flimkien xtaħseb. Għanna nara uftit mil-ritratti, għaddon taf kem indum neqridilom jien biex jibatuli. Ftit ritratti, umbat għed tara. Esperienza illi mux ta' tinsija dina li x il-tajt moħrajn kiena moħrajn li u kol kienu f-Sanremo u nekke din nara u għara u jiet. Il-ritratti, xkontu, għaw nekke xin irbaħt, immaġina, ikxadda minn moħog dak il-ħinek. Literalment, ma konx nafxna qabbat najt, għax imbagħad qabdu jikelmuni u kif qed inħossni dak il-ħin bqajtilhom bqajt iċċassata. Għax jien kont rajtu s-sena l-oħra mużika mużika. Kollha kienu bravu, nien drogi fini. U vera kont iddispjaċini li ma konx dħalt. U ġifieri hawnhekk għandna ritratt ieħor. Hawnhekk x'għandna? Dan il-ritratt? Dak il-ritratt wara li kont erbaħt, kunu ħadu li mal-logo ta' mużika mużika. U hawnhekk għandna ritratt ieħor fil-finali. Fil-finali ta' mużika mużika l-vjaċċ jkompli. Ħaġa li inti meta tibda tara dawn anke ritratt tibda tgħid. Aw llum kif l-ħaġa li tiġri, ħaġa li tiġri fis-sens. Anke Facebook illum insiru nafu kollox kif ħarġu anke minn huma dawk li ħajjieħdu sem fil dawk li ħajjieħdu sem fil-Eurovision Song Contest, kulħadd beda jtella u hekk għax anke ċempilli ġejjen veru għalli għaddit it-tifla ġejn u Aiden Kassar kellu ħafna kanzunetti u Cyprien kollha ma tkun mitħla tal-mużika hekk Emili niltaqa' ma' kompożiturek. Mela, hawnhekk dan ir-ritratt x'tgħidilna? Fl-anja tal-poplu dak ta' dis-sena fejn ġejt it-tieni post. Kont li żgħar waħda, kienet l-ewwel darba wkoll dik kienet sorpriża wkoll li kont għaddejt. Vera kienet esperjenza sabiħa. Mamma mija. Xi ħaġa li hekk kultant in-nies tibda tgħid. Da, għidinna distanza. Ma pol l-lul dak, li kitib li d-diska s-sirena li għaldet it-tama. Jina, meta nar ritratti ngħid, ikun jidru li kontenti, soddisfatti. Għaliex wara ħafna xogħol u ikollok dak l-eċitament u t-tensjoni imbagħad tgħid imma rnexxa. U jekk ma tkunx qed tistenni aktar waqt issa hawnhekk għarax memorji. Hawnhekk tiftakar mill-MF xi sejju ġvera. Mamma mija, fakkar nis-song xi nisimha tal-Greatest Show, Never Enough. U dis song dan kont nismagħha. U nibqa' nismagħha mbagħad kont ngħidilha anke żgħira toħti ngħidilha. Issem tant nismagħhom dawn is-songs li mbagħad kien hemm mi Let It Go niftakar. U dik is-sena di Greatest Show minn kgħadu kif ħareġ. Allura ħafna nies jaqbdu jikantaw. Mela, allura mbagħad tibda hawnhekk qed nara kara.
Imxi, wara, daw l-esperienzi darba rajtek tirrex ta' kont teatru reali jena. X'kien dak? Fil-ħanina Madalena. Kemm kien sabiħ dak? U jina ġifiri il-kant inħobbu ħafna manka nħusem fi plejzek. Vera kont ħadd gost u tallimt ħafna. Xi ħaġa il-familja naf illi ħejli inti close ħafna mal-familja tiegħek. U support ġifiri u kollha karattri differenti ma vera waħda mill-iktar esperjenzi li ħadd pjaċin niftakar. Meta tara għandek dat tim kollox, il-familja tagħmel parti mit-tim mhux vera. Hemm xi ħaġa li ġejja sena ġdida jinħobb li tgħid imissa jmiss hekk jew jmissek. Anki issa l-vjaġġi kompli fis-sens ħajkollok x'tagħmel ikun immaġina sa marzu. Mela issa bħalissa sejrin fulon għaddejn fuq id-diska jiġifieri qed naħdmu fuqha. Bħalissa fuq mużika mużika qed nifokax għandek bżonn ħafna ħin biex taħdem fuq id-diska biex tipperfezzjona jiġifieri anke kif li taħseb eżempju fuq x'ħadd ilbes. Kollox qed taħseb fuq kollox. Però ovvjament hemm it-tim illi ġifieri jekk kif tħossok tibda li tiftexxi jasal. Tiftexxi jasal għaliex jiena ma tlift wieħed u nidħol u ġieli nerġa' mmur blu jekk daqsxa nara. Għaliex il-mużika jien hekk paspiċi iddaħħalni f'ħajja oħra. L-iskola u hekk jew ix-xogħol x'issa Esa skola, da second year di sena A-levels. Għalli kett istudja. Għandi A-levels, għandi l-accounts, music A-levels. Ekku. Tiċ naraw fl-imkien il-kanzonet, taċna fil-li għatli għandek il-kanzonet tawnek, kemmu sabiħ, di l-kanċ tħajdinna dwara. Kanzunetta vera sabiħa, konna tajni naqra twist minn tagħna, ħna kont dimt ma' Christian Harding. Vera waħda mill-iktar diski bil-Malti għal-qalbi edha. Verament. Ekku. Mela, ħanaraw allura eżist l-spettaturi tagħna ħanaraw lil-Hejli u nisimgħu il-kanzunetta Kemmu Sabiħ. Kemmu Sabiħ
Kemm musa bi proset ħaqek verament applaus għaliex Filip, jekk tibda tisma' dal-kanzonetti għalt li qażlu ilha huma ovvjament, imma meta jkollok kanzonetta bħal din kliem ta' vera ġifi tinduna jkollok xogħol. Wada mill-isba' kanzonetti li għad tinkit ma' proset. Imma wkoll l-interpretazzjoni kienet ta' barra minna. Ġifieri ta' taħajja, il-kanzonetta ta' taħajja. Li tibda tgħid tħoss il-kliem. Eżatt. X'għad jaf jinterpreta. Ekku, il-karizma. Jiena fil-fatt taf xi xtaqt insaqsik ukoll kemm hu diffiċli u ġieli kemm hu faċli meta għandek kompożizzjoni, għandek kanzunetta oriġinali, ġifieri inti tagħmilha kif tagħmilha. Imma meta għandek kanzunetta bħal din. U inti trid tagħtiha l-interpretazzjoni tiegħek. Issa inti jgħidin rid nagħmel aqwa jerġa' jgħid. Kemm tħoss responsabbiltà inti meta u tkun beled jerġa' ġifieri. Inti kollok nara jekk ħadd biddilha d-diska tittara li tbiddilha l-aħjar mhix iġġiba allura tħossok ikollok daqra dak il-pressure fuqek. Ma jagħmel tajjeb, jagħmellek tajjeb il-pressure iżgħar. Jiena nawguralek kull suċċess. Ibqa, ntaċċa xint komba ti għaddi ġiri tinsewni. Le, le, xinsew. Il-mami l-antika, il-mami tal-bidu, kolla tinsewni, destini kolla dawnek. Teja, kolina baħt tiftakar fija, għaddi ta' xisima su jakku kol krista, tibaħt li urana. Ikun emmin jibqa, kejli u kol konninna ma nitkelma għafnimma, nħu pjaċi. Auguri, jina sanħallik fil-paċi u fil-slim, sallili għal-kolħat. U s-sena tajba. Għammur fej Filip għallin kumbli bil-program. Ciao, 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 ciao. Mela, jħan el-saqda xejn.